Lodwa tajba l-kulħadd u lejt it-tajjeb fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Insellmu lil Ġesu fl-Ewkaristija. Kemm nixtieq li ninvistak, o Ġesu sagramentat, kull artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm nixtieq li qlub kelli ta' kemm huma lejk ingrati, ta' dawk li ma jarfukx biex tant qlub lilek kont nagħti. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek jien nagħtiha bħala l-vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu, o Ġesu qatlet insini, fidu tama kattar fija bin-nar ta' mħabtek intimlini. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu, fuq ħsibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred dejjem il-barka tiegħek, mod li tibqa' dejjem miegħi. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kull tridient kif fis-semek da fl-art. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Suffraġġju tal-eżistana mejtin, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fil-paċi. Għan-nom tas-saċerdoti li jaħdmu hawnhekk, il-konfessuri li jiġu jagħtu s-servizz tal-qrar, nisimgħu n-nies. Għan-nom tas-sisters, il-Madre Ġenerali u l-Madre u l-Komunità tas-Sorjiet Ursolini, l-Amministratur il-ħaddiema tas-Santwarju nagħtu lilkom lejt it-tajjeb. Nagħtuh l-iktar il dawk in-nies li għaddejjin minn xi dbatija. Dawk in-nies li forsi tilfu l xi ħadd għażiż. Hekk jew nitolbu wara l-quddies mbagħad min ikun irid se nidħlu fil-kappella hekk biex insellmu lill-Madonna. Għax issa nibdew ngħidula dawk il-kelmiet ifraħ Verġni Marija. Il-kelmiet li ngħiduhom fit-8 f'nofsinhar u fil-għaxija flok l-Angelus. Ifraħ u tenna Verġni Marija. Il-mulej qam tassew mill-imwiet. Infakkarkom li llum qegħdin it-tielet ġurnata tan-novena il-kbira tal-ħnina divina. Bdejnija fil-ġimgħa l-kbira, qegħdin fit-tielet ġurnata biex nieħdu ħsieb ngħiduha l-aktar fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Imbagħad bħallum ġimgħa fl-4:09 se jkollna t-talb hawnhekk fis-santwarju marbut mal-ħnina divina.
Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. L-lum niċċelebraw is-solennità tal-għid il-kbir tal-qawmien tal-Mulej. Noffru il-Quddisa skont l-intenzju għal ruħ Josephine, John Bajada, Connie Sherry u l-erwieħ tal-familja Grima. Ħuti jew nar f'ħtijietna sabiex nitħejjew kif ixraq ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisi. Nistqar l-Alla li jista' kollox u jilqgħu ħuti. Jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bl-emil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob mill-Imqaddsa Marija dejjem ferxni il-lanċi u għad-dissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Kyrie eleison. Christe eleison, Kyrie eleison, Gloria lill-Alla fil-għoli tas-smawiet, u paċi fl-art il-bnedmin tarida tajba, infaħruk, inberkuk, nadorawk, naduk ġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-Ora Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, llum bibnek il-waħdini il-mewt ġiet meluba u inti ftaħtilna l-bieb tal-ħajja ta' dejjem. Għatina li aħna niċċelebraw il-festa solenni tal-qawmien tal-Mulej mill-imwiet u niġġeddu bl-Ispirtu qaddis tiegħek u nqumu għad-dawl tal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla u li miegħek jgħix li saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru qabad jitkellem u qal: Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha, ibda mill-Galilija, wara li Ġwanni kien xandar il-Magħmudija. Tafu kif Alla konsagra l-Ġesu ta' Nażaret bl-Ispiritu Santu u bil-qawwa, u kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan. Għax Alla kien miegħu. U aħna xhud ta' dak kollu li jagħmel fl-art tal-Ludija u f'Ġerusalemm. Tawh il-mowt billi dendluh mal-għowda tas-salib. Imma Alla qajmu mill-imwiet fit-tielet jum u għamel lu jidher mhux lil kulħadd imma lix-xhieda li Alla għażel minn qabel lilna li miegħu kilna u xrobna wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Lil nodnalna biex inxandruh lill-poplu u nixhdu li dan hu dak li Alla għamlu mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Il-profeti kollha jiġdu għalih u jgħidu li kull min jemmen fih jaqla l-maħfra tad-nubiet bis-saħħa ta' ismu. Il-kelma tal-Mulej, roddu ħajr lill-Alla. Dan hu l-jum li jagħmel il-Mulej ħanifirħu nitennew fih Allelujja. Dan hu l-jum li jagħmel il-Mulej ħanifirħu nitennew fih Allelujja. Faħru lill-Mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Ħajdu li Iżrael għal dejjem it-tjieba tiegħu. Dan hu l-jum li jagħmel il-Mulej ħanifirħu nitennew fih Allelujja.
Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuqa. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ taħila. Ma mmutx, imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej ħanifirħu nitennew fih Allelujja. Il-ġebla li warbu l-bennija saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej ħanifirħu nitennew fih Allelujja. Tieni qari. Qari mill-littra ta' San Pawla Apostolu l-Kolossin. Ħuti. Jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema, mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu, imma ħajjitkom imoħbija flimkien ma' Kristu tfalla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Il-kelma tal-mulej. Sekwenza. Ħajollu l-insara b'tifħirhom il-vittma tal-għejd, għax feda il-ħaruf in-naġġ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-Missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qam sit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Ejdilna Marija, ħabrilna, fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu l-irxoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa, il-liżar. Irxoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih ittamajt. Marqu l-Galileja qabilkom, hemmhekk sa tarawh. O nemmnu lillum Kristu rxoxta tassew mill-imwiet. Int mela Sultan ħenna għalina, o Kristu rebbieħ. Amen, Alleluja. Il-ħaruf tal-ejtana li hu Kristu u maqtul, namlu mela festa fil-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa fil-għodu kmieni kif kien għadu id-dlam u Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata imneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand Xmum Pietru u għand id-dixxieplu l-ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom qalgħu il-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qeduh. Pietru u d-dixxieplu l-ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien, imma d-dixxieplu l-ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Tbaxxa u ra il-faxex tal-għażel imqiegħda hemm, iżda ma daħalx. Mbagħad wasal warajh Xmum Pietru, daħal fil-qabar u ra il-faxex tal-għażel imqiegħda hemm. U l-maktur li kien madwar rasu
Dan ma kienx mal-faxex, ma mitwi u mqiegħed f'post tal-ieħ. Mbagħad id-dixxieplu l-ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar daħal u wkoll ra u emmen. Sa dakinhar kienu għadhom ma fehmux l-Iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Danu il-jum li għamel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih. Allura dan il-jum li aħna qegħdin ngħixu llum huwa l-essenza, il-qalba tal-Kristjaniżmu. San Pawl jgħidilna li kieku Kristu ma qamx mill-imwiet, il-fidi tagħna kienet tkun paroli. Tpaċpiċ. Ftit tpaċpiċ ieħor mal-ħafna li hawn fid-dinja. Għaliex kieku Kristu ma qamx mill-mewt, il-Vanġelu kien ikun ftit tagħlim sabiħ, kien ikun ftit pariri tajba, ma li ħadd minna, l-ebda ħadd minna ma jista' jwettaq fil-ħajja tiegħu. Mal-Vanġelu ħuti mhuwiex emil tagħna. Dan huwa il-jum li jagħmel il-mulej. Il-mulej issiġilla il-bxara tajba tal-Evanġelju biex bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. In-nisa imorru kmieni filgħodu ifittxu katavru ta' wieħed mejjed. Imma minflok il-katavru isibu qabar miftuħ. U tingħatalhom aħbar dak li kien imsallab mhuwiex hawn. Qam mill-mewt. Anke l-Vanġelu tal-lum id-dixxiepli jisimgħu din l-aħbar mingħand Marija ta' Magdala imorru huma wkoll lejn il-qabar jaraw il-faxex u jemnu. Allura l-biċċa xogħol kollha x'inhi? Il-biċċa xogħol kollha hija li fil-waqt li fil-ħajja tiegħu Ġesu ippriedka u tkellem u raħ kulħadd. Fil-waqt li fil-ħajja tiegħu Ġesu kien jagħmel li kellu jagħmel il-missjoni tiegħu quddiem il-folol fit-tempju fis-sinagoga, missa l-biċċa xogħol hija differenti. Issa l-esperjenza ta' Kristu imqajjem mill-mewt hija esperjenza tal-fidi. Mhux kwistjoni tal-għajnejn. Kwistjoni ta' inti jekk temminx jew le. Interessanti ħafna li wara l-qawmien tiegħu Ġesu ma derx lil-folol. Ma derx lill-qassisin lill-kbar. Ma derx lin-nies fit-tempju jew lil xi folla fil-Galilija. Le. Għaliex? Għaliex issa Ġesu daħal f'dimensjoni oħra, spiritwali. Bil-mewt u l-qawmien tiegħu x'jagħmel Ġesu? Ġesu jgħaddi kif qrajna propju nhar il-ħamis, mhux hekk. Meta waslet is-sija li Ġesu jgħaddi minn din id-dinja għal ant il-missier. Allura Ġesu jagħmel mogħdija. Ġesu m'għadux hawn. Il-qawmien mhuwiex rivers. Mhux hekk. Mhuwiex li Ġesu kien fil-qabar u ħareġ mill-qabar u raġa' ġie hawn. Assolutament le. Aħna għamilna dawn l-irxoxtijiet ta' Ġesu joħroġ mill-qabar itajjar il-lożor u l-blat sewwa. U juri kemm qatt ma qrajna l-Vanġelu.
ma namlu skont il-flieles u l-ħmerijiet ta' moħħna. Ġesu ma għamilx rewind għal din id-dinja. Imma Ġesu għadda minn din id-dinja għal ant il-missier. U x'kienet din il-modija, il-passjoni, il-mewt u d-difna tiegħu. Allura issa Ġesu m'għadux bħalma kien qabel il-passjoni tiegħu li jaraħ kulħadd. Immissa min jaraħ? Jarawh dawk li għandhom l-għajnejn tal-fidi. Sa dakinhar kienu għadhom ma fehmux l-Iskrittura li tgħid li kellu iqum mill-imwiet. L-għajnejn tad-dixxipli jinfetħu l-għajnejn tal-fidi biex huma jaraw il-qawmien. Imbagħad iktar tard jiltaqgħu ma' Kristu fejn? Fejn jiltaqgħu ma' Kristu? Fl-esperjenza tal-Knisja. Meta huma miġbura flimkien. Meta huma qegħdin fil-komunità ta' dawk li jemmnu. U allura l-esperjenza tal-qawmien mhijiex xi ħaġa tas-sensi. Mhijiex ħaġa tal-fidi. Aħna ġejna mogħtija din il-fidi. Aħna ġejna mogħtija kif jgħidilna San Pawl illum, jekk intom irxu xtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema. X'inhuma l-ħwejjeġ tas-sema? Il-ħwejjeġ tas-sema huma li wieħed jgħix skont l-Ispirtu ta' Alla. U kif jgħix Alla? Alla huwa dak li jingħata. Alla huwa dak li jfittex l-interess tal-ieħor, li jaqdi lill-ieħor. Dawn huma l-ħwejjeġ tas-sema. U mhix xi ħaġa tal-fatati, tal-fantażmi, tad-deriet. Għax ħafna nies jaħsbu li l-affarijiet spiritwali huma meta tidher xi Madonna x'imkien u meta jibdew jitħarku l-kurċifissi u dawn il-ħafna ma nafxiex. X'inhuma l-ħwejjeġ tas-sema? Ħwejjeġ tas-sema huma dawn li wieħed jgħix kif għex Kristu. Din hija l-ħajja vera. Din hija ħajja vera. Aħna ngħixu f'kultura, aħna ngħixu f'mentalità li hija totalment il-mentalità tal-art. Il-mentalità jiġifieri tal-bniedem li għadu maqbud fix-xibka tal-mewt. X'jagħmel il-bniedem li għadu maqbud fix-xibka tal-mewt? Jagħmel bħal ġurdien u xekk. Meta trekknu fil-kantoniera. Jipprova jtira għalik ħalli miskejn jiddefendi naqra ruħu għax isib ruħu f'xifer il-mewt. U allura l-bniedem li huwa l-ħin kollu f'xifer il-mewt, il-ħin kollu jiggranfa b'snienu u b'difrejħ biex jipprova jiddefendi ftit l-interessi tiegħu. Hija l-liġi tal-ġungla. Jew jiena nikollilek, jew inti tikollili. Ma tantx hemm għażla. U llum nieklok jien u għada jikollni xi ħadd ieħor. Ma tantx hemm għażla. Din hija l-ewwel natura. Dan huwa l-ewwel ħolqien. Imma l-ħwejjeġ tas-sema huwa xi ħaġa oħra. Għaliex il-ħwejjeġ tas-sema li hija l-ħajja ta' Alla li għandu l-milja tal-ħajja huwa dak li jista' jagħti lilu nnifsu. Aħna għalina s-sinjal tal-għejd x'inhuwa? Is-sinjal tal-għejd huwa l-blandun. Jixel, jaqbad. Sewwa? X'jagħmel il-blandun biex jagħti d-dawl? Il-blandun jinħela, jikkonsma ruħu. Din hija l-ħajja skont Alla. U min jista' jagħti ruħu? Min jista'
bħal m'għamel Ġesu jagħti ruħu għall-mewt. Ħadd ma jista' jagħmilha. Jista' jagħmilha biss min għandu il-milja tal-ħajja. Jekk inti tiltaqa' ma' xi ħadd fid-deżert u dan għandu fl-ixkun minn dawk tal-ilma nofsu mimli u inti tipprova toħodlu bela, dak ikun lest li jisparalek biex jiddefendih dik il-bala ilma li jkollu. Għaliex? Għax jaf li dik il-bala ilma hemm imdendla l-ħajja tiegħu. Imma jekk tiltaqa' ma' wieħed li għandu ġibjun, jgħidlek ejja, ġib, imla, ixrob. Ħu kemm trid. Dan huwa Alla tagħna. Alla li għandu l-milja tal-ħajja huwa dak li jagħti. Din hija l-ħajja vera. Dan huwa l-misteru tal-Għid li aħna qegħdin niċċelebraw. Mhuwiex xi tip ta' maġija jew xi tip ta' ma nafxiex. Imma huwa Ġesu Kristu li jidħol fil-mewt. Jidħol fil-mewt kif? Marbut mal-missier, marbut ma dak li aħna fil-liturġija nsejħulu l-għajn ta' kull ħajja, il-bidu ta' kull ħajja. U allura ħuti dan huwa r-rigal li tagħna l-mulej Ġesu u hekk. Aħna fil-lejl tal-Għid, fil-lejl li għadda ġeddidna l-wediet tal-Maqmudija. U l-isbaħ lejl tal-Knisja u hekk. L-isbaħ lejl. Għaliex huwa l-lejl tal-passaġġ, tal-modija, tal-ħruġ. Tal-ħruġ tagħna mill-mentalità tal-art għal-bniedem tas-sema. Huwa dan il-ħruġ illi ma nagħmluhx aħna imma jagħmlu Alla fil-ħajja tagħna. U dan ifisser il-Maqmudija u hekk. Il-Maqmudija tfisser meta San Pawl jitkellem fuq il-Maqmudija ma jitkellemx fuq li tiġi hawnhekk tagħmel naqra sagrament hekk insomma kulħadd ejja ħammorru u dawn l-affarijiet kif nagħmluhom aħna. Sagramenti mingħajr fidi u hekk. Sagramenti mingħajr fidi mhuma xejn ta' huma sempliċement folklor tan-nanna. Imma x'inhi l-Maqmudija? Il-Maqmudija mhux meta l-qassis jitfalek żewġ taqterid fuq rasek. Imma l-Maqmudija hija l-proċess kollu tal-ħajja tagħna. Li aħna l-ħin kollu qegħdin immutu kif smajna dalgħodu għal ħwejjeġ ta' qabel, għal dak li huwa qadim, għal dak li huwa mħassar, għal dak li huwa mimli blintina tal-mewt. Allura l-egoizmu, l-vjolenza, il-passjonijiet li jiena l-ħin kollu nixbet għalija nnifsi li kulħadd u kollox huma s-servizz tiegħi. Li minn għalija li l-ħajja, l-libertajja li nagħmel li rrid, imbagħad dejjem insib ruħi bidejja vojta. Dawn huma l-affarijiet li jintnu bil-mewt. U allura passaġġ minn din il-ħajja tal-bniedem il-qadim li l-ħin kollu jiggranfa biex iħossu naqra ħaj għall-bniedem il-ġdid li huwa Ġesu Kristu. Il-bniedem li jsib il-ħajja ġdida fejn? Fil-mewt. Din hija l-kontradizzjoni kbira tal-Kristjaniżmu. Li inti tieħu l-ħajja kull darba li tmut, kull darba li tagħti, kull darba li tinsa lilek innifsek, kull darba li tinsa l-interess tiegħek. U allura jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema, fittxu dan it-tip ta' ħajja. It-tip ta' ħajja ta' Ġesu Kristu. Li ma qadx ifittex tiegħu li hu daqsalla imma tneżza minn kollox. Għaliex minħabba fina. Tneżza. Għalhekk kellha qollieħ u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Ejjew anki aħna ħadd-disċipli Pietru u Ġwanni nikkontemplaw dan il-qabar vojt. Dan il-qabar vojt. Dan il-mewt mirbuħa.
dan il-post tal-mejtin li jsir tħabbira ta' passaġġ ta' mogħdija ta' ħajja ġdida. Ejja waħda nikkontemplaw dan il-qabar vojt. Biex dan il-qabar vojt isir ukoll is-sinjal tal-ħajja tagħna. U taħna nħallu lill-anġlu tal-mulej u xekk li jgerbeb dan il-blat li hemm jalaq l-oqbra tagħna ħalli l-mulej jkun jista' jgħaddi rebbieħ. Fejn hemm id-dnub, fejn hemm il-vizzju, fejn hemm l-egoiżmu, fejn hemm il-vjolenzi tagħna, fejn hemm dak kollu li huwa għeluq, dlamm u mewt. Jalla dan lejt ikun passaġġ, mogħdija ta' Kristu. Mogħdija ta' Kristu fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. Għaliex dak li niċċelebraw qatt mhu għal barra minna, qatt mhu għax imkien ieħor. Imma dak li niċċelebraw fil-Knisja huwa mogħdija tal-mulej fil-ħajja tiegħi, fil-ħajja tagħna. Dan huwa l-jum li jagħmel il-mulej. Ħanamlu festa fih. Jalla dan il-jum ikun festa għalina l-koll. Festa għaliex? Mhux għax infakru, mhux għax tinfakru xi ħaġa tal-passat. Ma dan ikun il-jum għaliex l-emil ta' salvazzjoni ta' Alla ikun emil ta' salvazzjoni li jseħħ fil-ħajja tagħna għalina. Ħalli il-mulej ikun jista' juri l-qawwa tiegħu anke fl-istorja tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx f'mulej wieħed Ġesu Kristu. Ibn waħdini ta' Alla imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Huwa l-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu. Marija Verġni u sar bniedem. Talbu ħalina. Bagħad taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-ugwit skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Tumu lej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Jum weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem tfom il-profeti. Kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal-maħfur ta' d-nubiet, nistanna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħudija jew issa nresqu talbtana quddiem il-mulej. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek u tija li twassal ma' kull imkien il-bxara tajba tas-salvazzjoni nitolbu. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja sabiex inti tagħti lill-bnedmin li jgħixu flimkien fis-sliem u fil-ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li huma morda u mċarbin biex inti mulej tagħtihom it-tama u l-faraġ tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-familji kollha tagħna biex inti jiżommhom fir-rabta tal-imħabba tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li talbuna biex niftakru fihom fit-talb tagħna biex inti mulej tagħtihom dak li jeħtieġu fir-ruħ bil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li tamdu
f'dan il-lejl qaddis biex inti mulej tagħtihom il-qawwa tal-ispirtu tiegħek ħalli jkunu xhieda tiegħek fid-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-ħutna l-mejtin kollha biex ikollhom sehem mir-rebħa ta' Kristu fuq il-mewt nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U fl-aħħar nitolbu għalina l-koll biex meta tasal is-sija tagħna li nitilqu minn din id-dinja nkunu maquda ma' Kristu ibnek li xuxtat mill-mewt ħalli nkunu nistgħu nagħmlu miegħu il-passaġġ għal ant id-dar tiegħek. Inti tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek insi tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tal-ħobs nofrulek, frotta din l-art, xogħol dawn l-idejn. Bierek il-mulej. Għalina jsir tal-ħajja Frattat xogħol briedem. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. B'qalbna mimlija bil-ferħ tal-għid, se nofrulek mulej is-sagrifiċċju li bih il-Knisja tiegħek b'mod tal-għaġeb titwielet mill-ġdid u tieħu l-għajxin tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq. Niżoħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħad nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid mxerred ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwi tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna flori tas-smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna flori tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-iddixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabru mew tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xawġbok tilqana hawn quddiemek biex taqduk. U miċ-ċakontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li n-nar nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Iljun mal-Isqof tagħna Antonnu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsabħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli dritt int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tixrik, seħlisna mid-deni. Eħlissa nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid tal-Apostli tiegħek inħallilkom is-siliem nagħtikom is-siliem tiegħi. La tħarix tendnu biedna. Żaħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu l-għaqda li inti trid fija. Titgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla. U Ġesu Kristu bel il-ġisem d-dem għaddis li jgħu għal-ismiet. Danu l-ħaruf talla daru li neħħidnu bit tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Bil-grazzja u t-tieba tiegħek u Alla ħares dejjem il-Knisja tiegħek li inti ġedditta bil-misteru tal-għid u wassala fid-dawl tal-qawmin għal-ħajja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Berikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Ħajni l-Alla, alleluja, alleluja. It-tfal li qegħdin hawnhekk preżenti, is-sisters għandhom xi ħaġa jistennew għadejn bil-kbir. Nsemmu lil Madonna. Regina Celi, letare, alleluia. Quia quem meruisti portare, alleluia. Resurrexit, sicut dixit, alleluia. Ora pro nobis Deo.